Fi protest li ġie ppreżentat fil-primawla tal-Qorti Ċivili, l-Aħwa De Giorgio qed jgħidu li huma suġġetti għal trattament diskriminatorju fil-konfront tagħhom fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u waqt li l-priġunieri kollha jingħataw l-opportunità tal-inqas darbtejn fis-sena li jingħataw il-prison leave biex ikunu jistgħu jżuru qraba morda jew jattendu għal xi okkażjoni ta' qraba tagħhom huma qed jiġu mċaħda minn dan. Fil-każ tal-Alfred De Giorgio dan qed jgħid li l-azzjonijiet tal-ħabs huma inumani u jiksru d-drittijiet fondamentali tal-bniedem meta l-istess De Giorgio reġa' ġie rrifjutat prison leave biex iżur lil ħuħ minħabba raġunijiet mediċi. Il-protest jgħid li kemm id-direttur tal-ħabs kif ukoll il-bord ma jridux jagħtu spjegazzjoni għal dan ir-rifjut u allura huwa ċar li raġuni għal tali rifjut qed tinżamm moħbija għaliex mhix waħda ġusta. L-Aħwa De Giorgio qegħdin jitolbu lil qorti biex jikkunsidraw it-talba ta' Alfred De Giorgio biex iżur lil ħuħ u li ma jkomplux jiġu mċaħda milli jingħataw prison leave. Huma qed jitolbu li jitneħħu minn Division 5 tal-ħabs jew tal-inqas jingħataw l-istess privileġġi li għandhom priġunieri oħra fid-diviżjonijiet l-oħra. Il-protest kien iffirmat mill-avukati Noel Bianco u Leslie Kuxkieri.